La dubju li l-opportunitajiet teknoloġiċi tal-lum tal-2020 ħansejħu hekk ma kinux possibbli fis-sittinijiet. Il-mużew li għandna sal-lum għadu ta' dak iż-żmien. Bħala fondazzjoni, tajjeb ngħid il-fondazzjoni hija mudell li ħadem ħafna tajjeb bejn l-Istat u l-Knisja, fejn għandek 3 rappreżentanti tal-Istat u 3 tal-Knisja flimkien, derila li wasal iż-żmien li nagħtu dik l-ispin tal-qudiem kif jixra. U bla dubju l-mużew tal-lum ħajrappreżenta iż-żmien li qegħdin fih. Il-arazzi huma ta' preġu importanti ħafna tal-perjodu barokk. L-ewwel raġuni hija li huma magħmulin fuq il-disinji li kien ipprepara Peter Paul Rubens. Peter Paul Rubens kien wieħed mill-aqwa artisti importanti u influenti tal-perjodu barokk. Hija l-ikbar kollezzjoni li hemm fid-dinja ta' arazzi li kienu saru fi Brussels u jagħmlu iktar minn 800 metru kwadru. U wasal iż-żmien illi jkun hemm mużew fejn dawn l-arazzi jkunu jistgħu jiġu esebiti kollha f'daqqa. Pittura tal-Martirju ta' San Ġwan li qiegħda fl-oratorju li kienet magħmula għall-oratorju minn Caravaggio wara kien ikkommissjonah il-Gran Mastru All of the Vinyakur. Hija l-iktar biex ngħidlek artifact li għandna li hija importanti mhux għal Malta biss imma anke għal dinja tal-istorja tal-arti. Dik il-pittura mhijiex ħadd iċċaqlaq minn hemm.